Caritas Malta b'diversi proposti dwar l-abbozz tal-Politika Nazzjonali dwar l-Alkoħol Ġunju 2025 fosthom li jola il-prezz minimu tal-alkoħol għal 75 ċenteżmu tal-euro għal kull unit. Il-ħsieb wara dil proposta tal-Caritas hu li jonqsu n-nies li jaffordjaw jixtru l-alkoħol għal binge drinking u li żieda ma tkunx bħala taxxa imma id-dħul jibqa' l-industrija. Is-sostni t-tolleranza żero għat-teħid tal-alkoħol qabel is-sewqan jibqa' l-ideali iżda tal-anqas il-limitu tal-konċentrazzjoni ta' alkoħol fid-demm għandu jitnaqqas għal 20 milligramma kull 100 millilitru biex tiġi protetta aħjar is-sigurtà pubblika. Iż-żid li ma dan għandhom isiru testijiet obbligatorji għall-intossikazzjoni f'kull inċident li jinvolvi ġrieħi fuq il-persuna u testijiet għall-arrieda tal-breathalyzer anki jekk m'hemmx suspetti. Caritas Malta ġibdet l-attenzjoni li qed tiġi reġistrata żieda fix-xorb fost in-nisa u li għalhekk għandhom isiru kampanji pubbliċi li jippromuovu biex ma jinxtorobx alkoħol meta persuna tkun qed tipprova tfal waqt itqala u matul iż-żmien li l-mara tkun qed tredda lill-ulieda. Tipproponi wkoll li l-età legali tax-xorb għandha titlaq għal 21 sena u li jiżdied l-appoġġ għall-edukazzjoni bikrija fl-iskejjel dwar ir-riskji tal-alkoħol u jingħataw alternattivi għaż-żgħażagħ għall-attivitajiet fit-tmiem il-ġimgħa. TVM News tkellem ma' Josef Pax, koordinatur tas-servizzi psikosoċjali ta' Caritas Malta. Liġi mingħajr infurzar mill-liġi xejn. Jiġifieri aħna hawnhekk infaħru lill-awtoritajiet u lill-gvern li ħareġ b'din il-policy, jiġifieri hawnhekk qegħdin naraw li l-gvern qiegħed jara r-realtà tal-alkoħol kemm tista' tkun anke perikoluża għal pajjiżna, però hija ma nifhmux hemm. L-infurzar huwa importanti ħafna. U meta nitkellmu fuq infurzar ifisser illi għal minorenni pereżempju ara li tintalab l-ID card u tintalab l-ID card biex jiena nivverifika jekk din persuna tistax tixtri l-alkoħol jew le. Fid-dokument tagħha l-Caritas tkellmet ukoll dwar ir-riskji serji li jġib miegħu l-alkoħol għas-saħħa u saħqet fuq l-ħtieġa ta' edukazzjoni pubblika ċara dwar ix-xorb żejjed inkluż binge drinking u l-effetti tiegħu għat-tul. Il-Caritas temmet tipproponi wkoll li jitwettaq proġett kollaborattiv bejn Caritas, Oasi, Set Aġenzija Żgħażagħ u l-Pulizija Komunitarja biex tinħoloq kuxjenza, jiġi edukat il-pubbliku l-adolescenti, jiġi mħeġġeġ ukoll ir-rapportar ta' l-illegalitajiet u jkompli jiżdied l-infurzar.